tnieda uffiċjalment is-servizz tad-dialisi u renal unit ġdida fir-Residenza San Vincenz de Paul, l-ewwel taqsima tat-tip tagħha li qed topera l barra mill-Isptar Mater Dei. Grazzi għal dan l-investiment ta' madwar 380,000 euro, din il-kura speċjalizzata issa wkoll qed tingħata eqreb taċ-ċittadini. Waqt it-tnedija mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ġewwa Tjena Bela u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġużgalja intqal li dan il-proġett se joffri kura essenzjali lil pazjenti tal-fuq minn 60 sena li jbatu minn mart tal-kliewi u li jeħtieġu dialiżi regolari. Dan se jkun disponibbli kemm għal residenti f'San Vincenz stess kif ukoll għal anzjani li għadhom jgħixu fil-komunità u stmat li jsir sa 70 sessjoni ta' dialisi fil-ġimgħa. Dan ir-renal unit huma mmar b'6 magni ġodda tad-dialisi waħda minnhom iddedikata bħala backup f'każ ta' emerġenza. Il-Ministru Abela qal li dan is-servizz issa se jnaqqas l-inkonvenjent li vjaġġar għal pazjenti fir-residenza li għandhom bżonn kura regolari. Dan huwa l-ewwel unit ta' renal dialysis barra mill-Isptar ta' Mater Dei ġo Malta. U aħna beħsiebna li jkollna 2 units oħra wieħed fiċ-ċentru Ċensu Mowran u unit ieħor fit-Tramuntana ta' Malta. Nixtiequ nlaħqu mad-domanda għal dialiżi li għandna f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari Ġużgalja saħaq li bħala Gvern hemm impenn li jkomplu jiġu offruti aktar opportunitajiet, servizzi u faċilitajiet ġodda biex l-anzjani jgħixu din il-fażi ta' ħajjithom b'aktar serħan il-moħħ, kumdità u kwalità ta' ħajja aħjar. Dan il-proġett huwa wieħed mill-kullana ta' proġetti li qiegħed iseħħ ġewwa l-Kumpless San Vincenz fejn qegħdin nagħmluh dejjem aktar speċjalizzat u fil-fatt hawnhekk qegħdin noffru kura speċjalizzata din id-darba fuq l-ispeċjalizzazzjoni tal-kliewi, dialysis. Hawnhekk għandna pazjenti li fil-fatt qegħdin residenti ġewwa San Vincenz. Kif imħabbar fil-budget għal din is-sena, dan hu l-ewwel pass lejn espansjoni tas-servizz għal proġett ta' 18-il magna fix-xhur li ġejjin, b'impenn kontinwu li tibqa' tingħata l-aqwa kura possibbli.